L-avanz ta' pajjiżna fis-settur tal-innovazzjoni ġie notat mill-aħħar European Innovation Scoreboard. Dan kif Malta żiedet b'16.7 punti fl-iskor ġenerali tal-innovazzjoni mill-2018 lil hawn. Dan it-titjib huwa fost l-aktar irreġistrati fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, żieda ta' 7.6 punti fuq bażi annwali li ġew irreġistrati matul is-sena li għaddiet. Riżultat li huwa aqwa minn dawk irreġistrati minn pajjiżi ferm akbar minnha bħal Slovenja, Spanja, ir-Repubblika Ċeka u l-Italja. Fil-fatt Malta bħalissa tinsab fil-quċċata tal-pajjiżi fil-kategorija innovaturi moderati. Huma diversi oqsma li kienu frott dan it-titjib fosthom fl-edukazzjoni kif ġiet innutata żieda fil-gradwati ħiliet fis-suġġetti STEM u tagħlim tul il-ħajja. Id-diġitalizzazzjoni kif l-użu tal-cloud kompla jinfirex bħal intelligenza artifiċjali u l-konnettività b'veloċità għolja. Dan apparti aktar inizjattivi ta' teknoloġija ta' enerġija effiċjenti u soluzzjonijiet sostenibbli. Żidiet konsistenti fi trademarks, disinju u esportazzjoni ta' servizzi diġitali ukoll kienu fost il-pilastri li waslu għal dan it-titjib. Fl-istqarrija maħruġa mill-Gvern ġew innutati għatta inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar xhur u li mistennija jissoktaw fil-ġejjieni b'miri varji bħal appoġġ akbar lejn l-startups u s-settur tal-venture capital u l-ħolqien ta' niċeġ ekonomiċi ġodda. Din il-ħidma mistennija li tkompli tintensifika bl-introduzzjoni tal-Viżjoni Malta 2050.